B'investiment ta' €1,000,000 madwar 3,400 student se jerġgħu igawdu minn skema li permezz tagħha l-istudenti kollha li jispiċċaw il-Year 11 magħrufa wkoll bħala Form 5 jirċievu voucher ta' €300 għall-internet mingħajr ħlas għal sena. Dawn il-vouchers se jibdew jitqasmu f'nofs Lulju u jistgħu jissarfu sa mhux aktar tard mit-30 ta' Settembru. Eliġibbli huma l-istudenti kollha f'livell postsekondarju fi-skejjel tal-Gvern, dawk indipendenti u tal-Knisja u dawk vokazzjonali fl-MCAST u l-ITS. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-bini tal-MCAST. Għajnuna illi permezz tagħha qegħdin nassiguraw illi kull student ġej mill-liema sfond soċjali ġej ikollu aċċess għall-internet. L-internet illi tant huwa importanti, l-internet illi huwa parti integrali anke f'dik li hija l-istrateġija għall-edukazzjoni diġitali. Il-Ministru Grima qal il-Gvern se jġeddet il-ftehim ma' 3 fornituri ta' servizzi tal-internet sabiex jieħdu parti f'din l-inizjattiva u joffru l-aħjar pakkett ta' internet on the go lill-istudenti. Madankollu l-istudenti jistgħu jażlu kull skema ta' internet oħra li joffri il-fornitur ta' servizzi tal-internet li jkunu għażlu. Ma' TVM News Josephine Sultana mill-Student Maintenance Grants Unit qalet li l-istudenti li spiċċaw is-sekondarja fl-2024 u komplew jistudjaw huma eligibbli. Hija ħeġġet lill-istudenti biex ma jitilfux dan il-benefiċċju li għandu lan li jkompli tejjeb il-ħiliet diġitali tal-istudenti. Aħna nevalwaw dejjem inżommu rendikont tal-istudenti li jkunu qed isarfu din il-voucher u għalhekk propju ninsistu mad-deadlines li jkollna għax ikun hemm studenti li jitilfu din il-voucher vera fuq traskuraġni u fil-fatt jekk nitkellmu fuq din is-sitwazzjoni tal-lum. L-istudenti se jkunu qed jirċievu email minn għandna llum x'in immorru lura l-uffiċċju sabiex jażlu is-service provider tal-għażla tagħhom. Is-Segretarju Permanenti Matthew Vella saħaq li din l-iskema hija ħafna aktar minn sempliċiment internet b'xejn imma li kull student ikollu opportunità ugwali biex jirnexxi it-teknoloġija item ifakkar hija parti fundamentali mill-edukazzjoni u mhix lussu.